Aktar kmieni din il-ġimgħa l-Kummissjoni Ewropea ppubblikat rapport dwar il-progress li jagħmlu l-pajjiżi Ewropej fejn jitlu studenti li ma jkomplux jistudjaw wara 16-il sena u żieda ta' studenti gradwati. Malta għandha l-ogħla persentaġġ ta' studenti li ma jkomplux jistudjaw wara 16-il sena minn fost il-pajjiżi kollha Ewropej. Sas-sena li għaddiet il-persentaġġ ta' studenti Maltin u Mewċin li ma komplewx jistudjaw wara li temmew l-iskola sekondarja laħħaq kważi l-34%. Dan ifisser li sas-sena li għaddiet ir-rata f'pajjiżna ta' studenti li ma komplewx bl-istudji tagħhom wara 16-il sena kienet darbtejn u nofs aktar mill-medja fost il-pajjiżi l-oħra Ewropej. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea juri wkoll li pajjiżna mhux se jkun qed jilħaq il-mira biex sas-sena 2020 10% biss tal-istudenti ta' aktar minn 16-il sena ma jkomplux bl-istudji tagħhom. Fil-fatt, Gvern Nazzjonalista tippjana li pajjiżna sa 8 snin oħra 29% tal-istudenti ta' aktar minn 16-il sena se jkunu għadhom ma jkomplux bl-istudji tagħhom. Anke fil-każ ta' studenti li jkomplu jistudjaw fuq il-livell terzjarju, pajjiżna irreġistra riżultati negattivi. Sas-sena li għaddiet f'Malta ir-rata ta' studenti li komplew bl-istudji tagħhom fuq livell terzjarju kien ta' 21%, dan meta l-medja fil-pajjiżi Ewropej kienet ħafna aktar ogħla, kważi 35%. Il-mira tal-Unjoni Ewropea s-sena 2020 hija li l-pajjiżi Ewropej iżidu r-rata ta' studenti li jkomplu bl-istudji terzjarji għal 40%. Skont il-pjan tal-Gvern iżda f'pajjiżna sas-sena 2020 il-persentaġġ ta' studenti Maltin li jkomplu jistudjaw f'livell terzjarju se jkun ta' 33%, 7% anqas mill-miri Ewropej.